Mudell ekonomiku ħaj, mudell ekonomiku li m'għandux jinbidel, mudell ekonomiku illi għandu bżonn aġġustament. Dan kollu tqal f'temp ta' sija u nofs konferenza fil-Berġa ta' Kastilija wara id-diskors tal-budget fejn fil-waqt li ftit ta' xurilu l-istess Ministru Klaj Karwana saħa dwar il-bżonn li jinbidel mudell ekonomiku it-tnejn fil-għaxija d-Deputat Prim Ministru Jien Borġ saħa illi ma jridx li dan jinbidel fil-waqt li biex jiġbor għal Prim Ministru Robert Abela qal li l-mudell li xi ħaġa ħajja. Bil-fatti juru illi mhux qed jaqblu bejnietom. Ta' minkejja li jagħmlu sera ta' sħiħa jattakkaw b'mod partiġan u jsemmu l-passat ta' 15-il sen ilu u jisħu illi l-Labor gvern kredibbli. L-istess gvern illi ħoloq unikament il-problemi u l-kriżijiet li l-familja Maltin u Għawċin qed iħabtu wiċċhom magħhom kemm ta' traffiku kif ukoll fost l-oħrajn fis-settur tas-saħħa. Ta' fil-waqt li minkejja l-appelli tal-Partit Nazzjonalista u tal-Imsieħba Soċjali biex ineħħi t-taxxa minn fuq l-għajnuna tal-kola, Abela insista li jagħmlu biżejjed. Robert Abela insista illi min igergera xera dranaġġ fil-baħar qabel xejn qed iħarref u fuq kollox qed ikun populist. Rigward it-traffiku Abela saħa illi l-gvern mistenni indirizza l-problema short term madanakollu mhux qed jellimina għal kollox it-trasport tal-massa. Fi klim sempliċi għadna fej konna mingħajr soluzzjoni tanġibli. Intant fil-waqt il-lin jora l-kollox it-talbiet u l-appelli tal-Għawċin brabta mal-vapur Nikolaus Abela ta' xjefem li qed iħejju biex jitneħħa għax fetaħ sejħa l-tender għar-raba vapur. Dan wara xhur u snin sħaħ ta' appelli biex dan il-vapur illi ġab gvern tal-Labor jitneħħa.